Nilqa' miegħi lill-ġurnalista ta' One News, Paula Kawki, jidher li hemm xi żviluppi dwar dak li qal il-Prim Ministru il-bieraħ fid-diskors importanti li għamel il-Mosta tkellem dwar skandlu fawdex taħt Gvern Nazzjonalista u fil-fatt Paula tatina aktar dettalji. Nsellimlek, fil-fatt din nitkellmu hawnhekk dwar skandlu fawdex fejn lejliet l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono kienet jibgħat kuntratturi jagħmlu xogħol privat bil-flus tal-gvern. Fil-fatt anka dawn il-proprjetajiet kienu msemmija uħud minnhom kienu msemmija wkoll fil-ġurnali illum. Bħalissa nistgħu ngħidu illi fl-aħħar sigħat il-Pulizija ssoktat bl-investigazzjoni tagħha fil-waqt iżda li l-Partit Nazzjonalista qed tirrenja fih konfużjoni anke għaliex Simon Busuttil għadu ma qalinna xejn. Nafu li għaddejja pressjoni kbira biex Simon Busuttil iġiel lil Giovanna De Bono tirriżenja primarjament. Din il-pressjoni ġejja mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt. Fil-fatt imkejjen tagħna spjegaw li Chris Sajt qiegħed jgħid li Simon Busuttil għandu juża l-istess kejl li juża ma' Nino Zammitu kif ukoll ma' Michael Falzon, żewġ ex-ministri li kontrarju għal Giovanna De Bono m'għadhomx fil-Parlament u Giovanna għadha fil-Parlament sal-lum il-ġurnata. Dawk qrib Simon qegħdin jargumentaw ukoll jekk Giovanna tirreżenja, allura il-familja Sajt ser tkun għamlet rebħa kbira u jiżdied iċ-ċans li l-Partit Nazzjonalista jikseb riżultat tajjeb fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tan-Nadur. Fil-ħilli ġej jista' jkun hemm ir-riżenja ta' Giovanna De Bono? Jista' jkun, fil-fatt tajjeb ngħidu il-qasma fil-Partit Nazzjonalista jekk għandix tirreżenja Giovanna De Bono jew le hija ċara wkoll għaliex dawk li jixtiequ li Simon iġielha tirreżenja użaw anke l-blog tal-blogger Daphne Caruana Galizia li fl-aħħar ħin qalet li Giovanna De Bono għandha tirreżenja. Biss però imkejjen tagħna f'dan il-Partit Nazzjonalista qalulna li min-naħa ta' Simon Busuttil qed jiddomina iskiet. Mela, ħanisimgħu wkoll x'qal il-Prim Ministru Joseph Muscat fuq dan il-każ il-bieraħ. Eżatt. U jennejdlu l-Mr. Good Governance, il-kap tal-oppozizjoni, meta kien jaf dan il-kas il-kap tal-oppozizjoni, x'għamel dwaru u iva, hemm responsabilta l-kap tal-oppozizjoni issa, he needs to walk the walk. Sissa tkellem ħafna, issa wara li tkellem irid jaġixxi u jgħid il-fatti li jafu.